Tkompli l-botta u risposta bejn il-Linja Nazzjonali tal-Ajru u l-Alpa, hekk kif l-Ermalta qed tibqa' takkuża lil bdoti illi huma mhumiex flessibbli. Fi stqarrija l-Ermalta sostniet illi tħarbit fl-iskeda tat-titjiriet li kien hemm din il-ġimgħa seħħet minħabba d-direttivi tal-Alpa lil membri tagħha biex ma jtajrux l-ajruplani f'ċertu ċirkostanzi. U għar minn hekk, l-Alpa qed tkun akkużata illi qed tpoġġi pressjoni fuq il-piloti biex ma jikkoperawx. Interessanti il-fatt kif din l-istqarrija, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru, tiżvela li bħalissa għaddejja b'taqlib fl-istrutturi tagħha, xi ħaġa li dwarha ma ingħatawx dettalji. Intqal biss li dan hu eżerċizzju ta' riorganizzazzjoni u li lesta taħdem mal-unions kollha illi jirrappreżentaw lil ħaddiema. L-Ermalta qalet li bħalissa għaddejja medjazzjoni mal-Alpa. Kien fil-bidu tal-ġimgħa meta passiġġieri ta' l-Ermalta inqabdu f'Mosca wara illi t-titjira KM 561 dik li suppost kellha titlaq fis-6:30 ta' filgħodu ittardjata l-numru ta' sigħat. Dan apparti l-ispejjeż kbar li daħlet fihom il-kumpanija biex kriet ajruplan bl-ekwipaġġ b'kollox millum għallum.